Inħareġ il-permess biex ftit xhur oħra jibda xogħol fuq stazzjon attivi tan-nar ġdid f'Santa Venera, stazzjon li mistenni jkun l-ikbar mid-9 stazzjonijiet tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili f'pajjiżna. Emanuel Psajla, aġent direttur fid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, spjega li kien ilu jinħass il-bżonn ta' ċentru ikbar mill-oħrajn, iffukat fuq it-tifi tan-nar u f'post iktar ċentrali. Il-post strateġiku tagħha jagħti backup l-istazzjonijiet oħra, fis-sens li jekk inti għandek dar il-Mosta jew in-Naxxar u dinha qed tiġi maħduma minn nies tax-Xemxija, jekk dawn talbu għall-għajnuna fil-preżent jitilgħu in-nies ta' Kordin. Hekk inti Kordin jibqa' kif inhu u backup jitla' Santa Venera. Dan minn barra li se jkopri wkoll l-inħawi l-oħra ta' Malta li mill-post fejn se jkun l-istazzjon fit-Triq il-Kanun huma kollha aċċessibbli. Staqsejna lil Psajla dwar kemm mistenni jkun hemm ħaddiema f'dan l-istazzjon il-ġdid. Kull stazzjon huwa maqsum fuq 3 xiftijiet u f'kull xift normalment bejn wieħed u ieħor ikun hemm 7 persuni. Nanticipaw li Santa Venera tkun b'7 persuni, imma jista' jkun ukoll li jiżviluppa aktar il-qudiem illi jkollha iktar nies biex tilħaq għad-domanda tax-xogħol tagħha. Psajla spjega li issa li nħareġ il-permezz, id-Dipartiment iħejji l-kuntratti meħtieġa għall-bini biex jinħarġu s-sejħi tal-offerti biex la darba jintgħażel il-kuntrattur jibda l-bini tal-istazzjon. Il-proċess hu xi ftit twil, ma nisperaw li fi ftit xhur oħra nkunu nistgħu ngħidu li bdejna bit-tqejjid u bit-tħaffir ħanajdu hekk tal-pedimenti tal-fire station.